L-opinjonista Andrew Azzopardi suġġerixxa lill-Istat biex il-fondi pubbliċi jintużaw fl-finanzjar ta' għaqdiet mhux governattivi li ma jirnexxilhomx isibu appoġġ jew simpatiji mal-pubbliku. Fis-qarrija l-professur kiteb li għandha ssir diskussjoni dwar kif dawn l-NGOs li mhumiex kbar biżżejjed biex kapaċi jorganizzaw kampanji ta' ġbir ta' fondi għandhom isibu l-Kaxxa ta' Malta li tagħmel tajjeb għalihom. Dan anke jekk il-Gvern illum il-ġurnata għandu rekord ta' ftehimiet ma' qdiet mhux governattivi, partikolarment dawk li jispeċjalizzaw f'servizzi soċjali. Is-suġġerimenti ta' Azzopardi huma f'sintonija ma' dak li propona wkoll l-ex-Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija meta fil-programm tal-istess Azzopardi kien qalli l-għaqda l-estremista Repubblika mhux issib biżżejjed finanzjament u l-Istat għandu jidħol għalihom bajnuna diretta mit-taxxi. F'dan l-istess programm Delija wkoll kien qal li jrid li l-poplu jħallas id-dejn tal-partiti. Fil-fatt Manuel Delija kien sostna li assolutament il-partiti għandhom jiġu finanzjati mill-Istat. Xejn ma jsir xejn. Ġvinti qed anke partiti politiċi għandhom ikunu qegħdin jitħallsu jew qegħdin jiġu funded mill-Istat. Il-partiti politiċi assolutament fil-fema tiegħi għandhom ikunu finanzjati mill-Istat. Dan ukoll imur id fit ma dak li sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Burch ftit minuti wara li ħal ġurament bħala kap tal-Oppożizzjoni u dikjara li fil-Parlament kien l-ewwel se jimbotta favur li finanzjar statali tal-partiti fejn awtomatikament il-poplu jispiċċa jħallas anke għaddejn enormi tal-partit tiegħu. Ta' min ifakkar li l-Partit Nazzjonalista jrid iħallas mill-inqas 5 miljun euro mid-dejn li għandu sal-aħħar ta' din is-sena. Fis-suġġerimenti tiegħu Azzopardi ġab l-eżempju b'diversi għaqdiet u organizzazzjonijiet li ta' kull sena jgħinu eluf ta' ċittadini li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Il-Malta Community Chest Fund, il-Caritas, Putino Cares u Darbjorn fost l-oħrajn li dejjem isibu l-appoġġ tal-poplu kull darba li għamlu sejħiet għall-appoġġ waqt li skontu NGOs żgħar jibqgħu biss jilagħqu l-ġrieħi tagħhom stess. Il-professur kompla jgħid li meta persuna tmur fuq it-televiżjoni tirrakkonta dbatijiet li għaddit minnhom biex tgħin lil ħaddieħor ikun ifisser biss falliment fis-sistema nazzjonali. Għalhekk waqt li qal li għandha titnaqqas id-dipendenza fl-appelli fil-pubbliku għaqdiet oħrajn għandhom isibu lill-Istat lest biex jisostnihom. Fi kliem sempliċi appoġġ anke lil dawk li ma jgawdux il-fiduċja ta' ħafna, inkluż dawk estremisti qrib il-Partit Nazzjonalista.